Ħafna ma jagħtux biss kasom għax drawhom, imma malli tarafx ir-ritratt taf mill-ewwel li tinsab f'Malta. Il-galleriji Maltin huma karatteristika li jagħmlu toroq lokali partikolari għax minkejja li jixbħuhom hemm kemm fuqna fis-Sqallija u taħtna fl-Afrika ta' fuq huma uniċi fid-dera tagħhom u anke fil-mestier li bih jinħadmu. TVM News iltaqa' mal-Mastru Daxxar Raymond Pulluccino fil-Gargur li ilu mis-snin 70 jaħdem fl-Injam. Fil-garax fejn jaħdem taħt l-inkwatru ta' Sambert u qal li qatt daqs dan l-aħħar snin ma kien hemm talbiet biex jinbnew galleriji bħal waħda li kienet fil-garax lesta għal total ta' 6 passati żeba'. Jispjega kif hemm 3 partijiet tal-Gallerija Maltija: il-bank, it-testatura fejn ikun hemm it-twieqi uħud li nfetħu u ta' fuq le. Qal li hemm galleriji b'4 twieqi, 5, 6 u l-Belt Valletta saħansitra gallerijiet b'14 iltieqa. Imbagħad l-aħħar partija l-kuruna, jiġifieri n-naħa ta' fuq. Raymond jispjega kif gallerija tista' tkun bażika jew inkellem uħud li jkunu mżejnin brużuni jew skultura. U liema huma l-kuluri tal-Gallerija Maltija? Il-kuluri tal-propja Gallerija Maltija kien l-aħdar, il-blun, l-aħmar, kien hemm min kien qed jisbuħ l-isfar, l-off-white. Illum il-ġurnata daħlu kuluri ġodda. Tkellem dwar il-manutenzjoni tal-Gallerija Maltija, qal li t-temperaturi f'Malta u kemm gallerija tkun esposta għax-xemx jew in-nuqqas tagħha tagħmel id-differenza. Għax jekk tkun mhix kien titla sax kien tinżel faċċata tax-xemx, hemmhekk il-gallerija se titkabar. Jekk tkun imbagħad in-naħa l-oħra, jekk tkun minn filgħodu sa flaxija ma tarox naqra xemx, huwa ħażin min-naħa l-oħra. Is-Sur Pulluccino qal ukoll li anke l-kulur jagħmel differenza kbira f'kemm Gallerija Maltija jkollha bżonn manutenzjoni jew le. Jiena dejjem nissuġġerixxi li kemm jista' jkun il-kuluri jkunu ċari u muskuri. Għax fuq il-kuluri ċari ix-xemx taħkem inqas milli fuq il-kuluri skuri. Jien il-parir tiegħi dejjem nissuġġerixxi kieku huma tiegħi nisbuħhom bojot ħalli il-xemx taħkem fuqhom mill-inqas. U akkomplajt ma' TVM News li d-domanda żdiedet f'dawn is-snin anke permezz ta' skemi mill-awtorità tal-ippjanar li qal li jgħinu fl-ispejjeż għal gallerija simili li fil-forma bażika tagħha tiswa l-eluf. Komplajt li l-maġġoranza tan-nies jagħmlu l-gallerija mill-ġdid fil-qalba tal-irħula u f'żoni ta' konservazzjoni urbana.